Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li matul il-konflitt fil-Libja l-Oppożizzjoni Laburista kienet jitfit mal-Gvern f'dak kollu li kien qiegħed jagħmel. Tkellem dwar il-ħbiberija li teżisti bejn il-poplu Malti u dak Libjan. Joseph Muscat iqis il-formazzjoni ta' partiti politiċi bħala waħda mill-ikbar sfidi li għandu qudiemu bħalissa l-poplu Libjan. Għax is-sistema li kien hemm qabel fil-Libja kienet tibbannihom totalment, kienet tagħmilhom illegali li jkun hemm formazzjoni ta' partiti politiċi. U naħseb hemmhekk hemm lok flimkien mal-organizzazzjoni tas-soċjetà ċivili li aħna il-Maltin il-koll kemm aħna nistgħu nagħtu l-għajnuna tagħna lil ħafna ħbieb Libjani li għandna aħna personalment bħala familji. Sa dan it-tant f'intervista esklusiva waqt l-istess programm, wieħed mill-mexxejja tal-Kunsill Transitorju Libjan, Mohammed Al-Sayegh, qal li l-mexxejja Libjani se jkunu lesti jaħdmu ma' gvern ġdid f'Malta. As I was saying, the Libyans, whether we cooperate with this government or with the new government. Fil-Libja l-Kunsill Transitorju qed iħeġġeġ lin-NATO biex tibqa' għaddejja bil-missjoni tagħha sal-aħħar tas-sena. Dan biex dawk li għalja l-eks mexxej Gaddafi ma jitħallewx jerġgħu jingħaqdu u jkunu ta' teddida s-sigurtà tal-pajjiż. In-NATO posponiet id-deċiżjoni tagħha sa nhar il-ġimgħa li ġejja hekk kif il-qraba ta' Gaddafi ser jiftħu kawża kontrija minħabba l-allegat rwol illi din seta' kellha fil-qtil tiegħu.